F'wieħed mill-aħħar impenji infrastrutturali tal-2024, il-Gvern beda x-xogħol fuq il-kumpless tal-motorsport f'Ħalfar. L-ewwel xogħlijiet qed isiru fuq it-trakka eżistenti ta' drag racing. Hawnhekk se jsir xogħol ta' titjib infrastrutturali bittir li din il-faċilità tkun tista' tiġi ċertifikata mill-Federazzjoni Internazzjonali Awtomobilistika u tidħol b'mod uffiċjali fil-kalendarju tal-FIA kif spjega lil TVM News il-President tal-Malta Motorsport Federation Duncan Micallef. L-arja tagħna hija vantaġġuża iktar minn pajjiżi fejn isiru l-international events parti mill-kampjonat għax qegħdin viċin il-baħar u diktejn ħafna biex il-magni jarmu iktar power. Plus hekk jekk għandna ħajkolna standard ta' trek bħal m'għandhom fejn isiru kampjonati f'pajjiżi oħra, ibqa' ċert li Malta ħaterġa' titla' step oħra fuq il-mappa tal-motorsports. Bħala parti mix-xogħol li beda ġimagħtejn ilu se jkunu mibnija mill-ġdid il-faċilitajiet tas-sewwieqa li se jkunu aktar moderni u li jinkludu dak kollu li jixraq lis-sewwieqa. Faċilitajiet illi kull dilettant huwa ħerqan jesperjenza. Micallef spjega li qed isir xogħol intensiv ukoll fuq it-trakka tal-go-karts. Xogħlijiet li se jkunu qed jagħmlu differenza kbira għas-sewwieqa tal-go-karts. Ħanħossni ovvji iktar eċitat. L-ewwel kont bdejt l-entry u wara l-ewwel sena kont irbaħt iċ-championship. Mbagħad ovvja bqajt sejjer u issa għandi 11-il sena. Karting huwa hiking, flimkien miegħi għandi t-tifel tiegħi ukoll isuq, hija xi ħaġa li tista' tgħid ma hija ġodemmi u ma ngħaddix mingħajrha. Ħadd pjaċir ħafna li matul dan iż-żmien rajna l-karting jikber ħafna. Issa l-ħolma saret u ħassir ħolma oħra li trek ħadd itwal ukoll. Ix-xogħol infrastrutturali jinkludi ċ-ċaqli tat-torri biex it-trakka titwal, żieda fil-faċilitajiet u aktar miżuri ta' sigurtà kemm għas-sewwieqa kif ukoll għall-ispettaturi madwar it-trakka. Se tiżdied ukoll il-parti tal-ispettaturi biex dan issa tibda takkomoda 3000 spettatur. Se jinbena mill-ġdid torri tal-kontroll kif ukoll spazju għall-midja li se jkunu ta' livell internazzjonali. Se jkunu mibnija mill-ġdid il-faċilitajiet tas-sewwieqa li se jkunu aktar moderni u se jinkludu dak kollu li jixraq lis-sewwieqa. Il-Ministru għall-Edukazzjoni u l-Isport Clifton Grima qal li x-xogħol qed isir wara konsultazzjoni wiesa' kemm mad-dilettanti tal-motorsport f'Malta iżda wkoll esperti barranin li ħadmu fuq proġetti simili barra minn xtutna. Il-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura Chris Bonnet qal li x-xogħol se jwassal sabiex sal-bidu tas-sajf tkun lesta l-ewwel fażi. Qal li dan il-proġett tant mistenni l-Gvern iżomm kelmtu dwaru sabiex bekk id-dilettanti tal-motorsport f'Malta se jkollhom faċilitajiet li jxirqilhom. Iż-żewġ ministri temmew jgħidu li b'dan it-titjib li se jsir, it-trakka ta' drag racing li hija parti mill-kumpless tal-motorsport issa se tkun l-aqwa faċilità tat-tip tagħha fil-Mediterran.